Il-liġi għandha tinbidel sabiex abbuż minn naħa ta' persuni f'karigi statali isir reat kriminali. Dan huwa dak li ħareġ mir-rapport annwali tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika, rapport li kundanna l darb'oħra l-abbuż ta' nies f'karigi ta' poter, tant li ġie suġġerit li persuni li jinqabdu jagħmlu dan jittieħdu passi kriminali fil-konfront tagħhom. Din ir-rakkomandazzjoni ħarġet wara bosta rapporti li ġew investigati mill-istess kummissarju fosthom ir-rapport li kien jitratta l-ingaġġ ta' Amanda Muscat bħala konsulent minn żewġ ministri. Il-Kummissarju sab li l-mara ta' Clayton Bartolo għamlet xogħol segretarjali mhux bħala konsulent u wasab li żewġ ministri ħatja ta' abbuż ta' poter u wieħed minnhom ħati ta' favoritiżmu. Dan ifisser li kieku r-rakkomandazzjoni kienet fis-seħħ meta ħareġ ir-rapport dwar Amanda Muscat, l-istess persuni involuti bħall-Ministru ta' Għawdex Clint Camilleri u l-eks Ministru Clayton Bartolo kienu jittieħdu passi kriminali fil-konfront tagħhom. Intant każ ieħor li ġie referut mill-Kummissarju lill-Kumitat dwar l-Standards kien jikkonċerna filmat promozzjonali dwar il-Prim Ministru. Il-Kummissarju konkluda li l-infiq ta' flejjes pubbliċi dwar il-produzzjoni u x-xandir ta' dan il-filmat ma kienx ġustifikat fi kliem sempliċi kundanna oħra ta' abbuż ta' poter. Din is-sena stess il-Kummissarju tal-Standards kien talab ukoll il-pubblikazzjoni tal-assi tal-membri tal-Gvern, inkluż tal-Prim Ministru li ma assi għal dawn l-aħħar snin baqgħu ma ġewx ippubblikati. Apparti minn hekk il-Kummissarju talab is-seta li jippubblika d-deċiżjoni tiegħu f'każijiet meta jiddeċiedi li m'għandux jinvestiga ilment.